F'Mejju li għadda waqt pandemija f'Malta kien hemm żieda ta' 6.7% fl-impjiegi full-time fuq Mejju tas-sena ta' qabel, meta ma kienx hemm għaddejja pandemija li laqtet lid-dinja kollha. Dan skont statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Jirriżulta wkoll li dawk li jaħdmu part-time bħala x-xogħol primarju tagħhom naqsu bi 8.6% bejn Mejju li għadda u Mejju tas-sena ta' qabel. L-NSO qal li l-akbar żieda ta' ħaddiema full-time bejn Mejju li għadda u ta' qabel kienet fil-qasam tal-għoti tas-servizzi u f'dak li għandu x'jaqsam mal-oqsma amministrattivi, segwiti minn żieda wkoll ta' ħaddiema full-time fil-qasam tas-saħħa u soċjali. Is-settur privat ra żieda notevoli fl-impjiegi full-time. Fil-fatt fil-waqt li f'Mejju tal-2019 kien hemm 168,512 ħaddiem, f'Mejju tal-2020 kien hemm 181,396 ħaddiem, żieda ta' kważi 13,000 ħaddiem. Fis-settur pubbliku ż-żieda tal-ħaddiema full-time kienet ta' ftit aktar minn 1,500 biex bekk f'Mejju kien hawn 49,504 ħaddiema full-time jaħdmu fis-settur pubbliku. In-numru ta' ħaddiema jaħdmu għal rashom żdied ukoll b'aktar minn 2,500 filwaqt li n-numru ta' nies reġistrati bħala persuni li jħaddmu lin-nies żdied bi kważi 12,000. Bejn Mejju li għadda u Mejju tal-2019, in-numru ta' irġiel jaħdmu żdied b'6.3% filwaqt li r-rata tan-nisa żdiedet b'7.3%.